Miġbura is-somma sabiħa ta' 85,480 euro waqt program speċjali li sar feluq snin Edi Fenekadami, l-ex-Prim Ministru, it-tnejn għal 88 sena. B'karriera politika ta' aktar minn 50 sena, Edi Fenekadami ħalla marka kbira f'pajjiżna politika li ġabet magħha tant bidliet li għadna ngawdu l-frott tagħhom sal-lum. Matul il-karriera politika tiegħu, Edi Fenekadami serva bħala kap tal-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni, Prim Ministru u anke President ta' Malta. U daħal fil-politika fl-1961 meta sar President tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista f'Birgirkara u wara inħatar membru tal-Kumitat Eżekuttiv. Aktar tard sar Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit u fl-1969 kien elett fil-Parlament fejn baqa' jkun elett f'kull elezzjoni sal-2003. Fenekadami kontesta l-elezzjoni għat-mexxija tal-Partit Nazzjonalista fl-1977 u kien elett fl-ogħla kariga fil-partit wara George Borge Olivier fil-11 ta' April tal-1977. Il-karriera politika tiegħu mhux dejjem kienet wara tużar, tant li id-dar u familtu spiċċaw fil-mira ta' tkissiru swat fil-15 ta' Ottubru tal-1979 f'jum li baqa' magħruf bħala it-tnejn l-Iswed. Edi Fenekadami mexxa u rebbaħ lill-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali tal-1981 iżda l-gvern tal-Labour baqa' jmexxi minkejja li ma kellux il-maġġoranza tal-poplu. Edi Fenekadami rebaħ ukoll l-elezzjoni ġenerali tal-1987 u fit-12 ta' Mejju sar Prim Ministru fejn baqa' jservi f'din il-kariga sal-1996. Reġa' rebaħ l-elezzjoni ġenerali u sar Prim Ministru mill-ġdid fl-1998 fejn baqa' jservi sal-2004. Fix-xhur ta' wara, Edi Fenekadami serva l-5 snin bħala President ta' Malta sal-2009 biex temm il-karriera tiegħu fix-xena pubblika fl-ogħla kariga tal-pajjiż.